L-awtorità tal-ippjanar tat li l-Palazzina Vinċenti binja modernista li tinsab fil-Promenad ta' San Ġiljan il-protezzjoni ta' Grad 2, konsegwentement ma tistax titwaqqa. L-awtorità ħadet dan il-pass wara li konkludiet li Palazzina Vinċenti għandha valur storiku u kuntestwali kbir. Għalkemm hemm applikazzjoni pendenti biex din il-binja tas-seklu 20 titwaqqa, issa b'din il-protezzjoni din l-applikazzjoni għal żvilupp trid tinbidel radikalment sabiex jiġi żgurat li l-Palazzina tiġi restawrata għall glorja oriġinali tagħha. L-awtorità tal-ippjanar qalet li kif kienet wedet wara li ħarġet ordni ta' emerġenza għal konservazzjoni sena l-oħra, konsultazzjoni u ħidma ma' Soprintendenza tal-Wirt Kulturali wetqet valutazzjoni bir-reqqa tal-bidja biex tara li ma' livell ta' protezzjoni jxirqilha fuq medda twila ta' żmien. Din il-proprjetà mbniet wara t-tieni gwerra dinjija mill-perit Gustavo Vincenti li kien responsabbli kemm għat-tfassil tal-pjanta kif ukoll għall-kostruzzjoni tagħha. Huwa uża bħala residenza privata tiegħu sa ma miet f'April tal-1974 u hija meqjusa bħala waħda mill-kapolavuri tiegħu. Il-proprjetà hija wieħed mill-aqwa eżempji ta' arkitettura modernista f'pajjiżna u tagħmel użu mill-konkrit rinfurzat. Fiha il-Perit Vinċenti lab bil-forom ġeometriċi fit-tont u kwadri b'mod li ħadd qablu ma kien għamel. Anki l-faċċati taż-żewġ tidjar li jmissu mal-Palazzina Vinċenti, waħda minn kull naħa li wkoll huma ta' stil modernista, ġew skedati bħala proprjetajiet ta' Grad 2, filwaqt li fuq ġewwa tal-binjiet se jiġi skedat bħala Grad 3.